L-importanza li raba vapur isir b'mod permanenti. Il-bżonn li jkollna kemm jista' jkun malajr servizz ta' fast ferry bejn iż-żewġ gżejjer. Il-possibilità li jerġa' jiġi introdott is-servizz tal-helikopter bi prezzijiet raġonevoli. U l-bżonn li ssir il-mina bejn Malta u Għawdex huma fost il-proposti tal-Kamra tan-Negozju għal Għawdex għal budget li jmiss. L-istess Kamra ħarġet b'numru ta' proposti għal budget fejn fost l-oħrajn qed jgħidu li l-proġett tal-mina bejn Malta u Għawdex għandu jkompli u li l-iskart ġenerat minn dan il-proġett għandu jintuża għat tkabbir tal-faċilitajiet tal-irmiġ fl-imġar, iżda fl-istess waqt stqarrew li jinħtieġ pjan holistiku għal Għawdex. Dwar is-servizz tal-vapur, il-Kamra tan-Negozju qed tipproponi l-introduzzjoni ta' sistema ta' pre-booking għall-operaturi kummerċjali, sistema li għandha tiġi introdotta biss fuq vjaġġi iddedikati għal vetturi kummerċjali. Il-Kamra tan-Negozju ta' Għawdex talbet ukoll it-twaqqif ta' aġenziji li jikkumplementaw ix-xogħol tal-Ministeru għal Għawdex bħal Aġenzija Kultura Għawdex u twaqqif ta' aġenziji ffokati fuq l-iżvilupp ekonomiku. Mhux magħruf eżatt wassal għal din it-talba għalkemm fil-verità ħafna nies mitħla fin-negozju ilhom ix-xhur jilmentaw li l-Ministeru għal Għawdex mhux ilaħħaq mad-domanda li ġejja minn diversi bnadi. Il-Kamra nnotat li żviluppi fir-rigward tal-Barts Medical School iżda naqset mill-issemmi l-isptar ta' Stewart. L-aħħar proposta tal-Kamra tan-Negozju ta' Għawdex hi dwar il-kampus tal-Università fejn qalet li hija temmen li għandu jerġa' jiġi maħsub ir-rwol strateġiku ta' dan il-post bit-twaqqif ta' fakultà speċjalizzata fil-kampus ta' Għawdex u b'korsijiet li jiġu offruti biss minn dan il-post.